L-istati żgħar membri tal-Commonwealth huma forza għall-bidla. Dan kien muri f'diversi inizjattivi fosthom dik minn Malta lejn l-aħħar ta' snin 80 li kienet pionier fil-ġlieda kontra l-bidla fil-klima. Sostnit dan is-Segretarju Ġenerali tal-Commonwealth, il-Baronessa Scotland, waqt laqgħa mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fid-Dar Ċentrali. Adrian Delija qal li ħafna drabi stati żgħar huma iktar interessati x'jiġri madwarhom għaliex huma aktar effettwati minn fatturi esterni milli pajjiżi ikbar. Min-naħa l-oħra, iċ-ċokon tagħhom ifisser li l-leħen tagħhom ma tantx iwassal. Iżda organizzazzjonijiet bħal Commonwealth li 31 mill-53 membru huma stati żgħar flimkien iwasslu vuċi qawwija u ta' persważjoni. Min-naħa tagħha l-Baronessa Scotland qalet li minn barra n-numru kbir ta' stati żgħar il-Commonwealth għandu firxa dinjija akbar minn kwalunkwe organizzazzjoni reġjonali oħra. Preżenti għall-laqgħa kien hemm ukoll il-kelliem tal-Oppożizzjoni l-Affarijiet Barranin Carmel Subbonnici u s-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Rosalind Borch Knight.